ġi ffirmat ftehim kollettiv ġdid bejn l-Awtorita tad-Djar u l-Union ħaddiema maqudin. Waqt li ffirmar ta' dan il-ftehim il-Ministru għall-Familja u s-Solidarjetà Soċjali Marie Louise Coleiro Preca qalet li dan il-ftehim huwa torija ta' fiduċja mal-ħaddiema u rappreżentanti tagħhom. Il-Ministru Coleiro Preca spjegat kif minħabba li l-amministrazzjoni preċedenti qatt ma waslet fi ftehim, il-ħaddiema kienu ilhom 3 snin mingħajr ftehim kollettiv ġdid. Ikkonferma dan Jezmond Bonello, il-President tal-Union ħaddiema maqudin li fisser dan il-ftehim bħala l-pass il-qudiem u ringrazzja lil dan il-Gvern għall-ftehim li jintlaħaq. Look kellna l-issju ta' pakket finanzjarju li għadu ma kienx hemm żlok. Irrid ngħid wara n-numru ta' diskussjonijiet li jiġu minn qabel l-elezzjoni ma sibni żblok, imma mbagħad wara kellna wkoll l-intervent tal-Ministru sibna żblok fuq dak l-aspett finanzjarju fejn il-ħaddiema pratikament ħadu arretrati way back 2012 u għandhom pakket tal-madwar 4 snin oħra. Intant il-Ministru Coleiro Preca fisret kif is-sitwazzjoni finanzjarja ħażina li tħallit mill-gvern preċedenti waslet biex issa d-deficit fl-awtorità tad-djar ilahhaq il-5 miljun ewro. Hija sostniet li minkejja dan il-ħaddiema se jirċievu żidiet u li l-awtorità tad-djar se tkun għaddejja minn riformi li mhux se jolqtu b'mod negattiv lill-ħaddiema la fil-paga tagħhom u wisq anqas fil-kundizzjonijiet tax-xogħol tagħhom. Hija fisret kif lan ta' dawn ir-riformi huwa li jżidu l-effiċjenza biex il-persuni vulnerabbli li jersqu għand l-awtorità jirċievu s-servizzi xieraqa.